Fil-ġimgħat li ġejjin, pajjiżna se jkollu l-ewwel Pet Memorial. B'dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mis-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Għalixha Buġġejja Sajd. Dan hekk kif ingħata rendikont tal-miżuri li twettqu s-sena l-oħra u l-miżuri li se jidħlu fis-seħħ tul din is-sena mid-diversi dipartimenti u aġenziji f'dan is-settur. Xi ħaġa speċjali ħafna li ħankunu qed nagħmlu anke fil-ġimgħat li ġejjin li proprju f'Malta se jkollna l-ewwel Pet Memorial fejn dak li jkun li tilef il-pet għażiż tiegħu se jkun jista' ifakru proprju f'dan il-ġnien li se jkun qiegħed jinfetaħ l-ewwel darba f'pajjiżna kif ukoll inizjattivi diversi li se nkunu qegħdin nimplementaw fix-xhur li ġejjin. Spjegat li fost id-diversi skemi li nħarġu s-sena li għaddiet kien hemm l-iskema Adopt a Pet Allowance li għenet biex 260 kelb u 130 qattus ġew adottati. Skema ta' għajnuna oħra kienet dik għal min jitmal qtates fejn ġew reġistrati aktar minn 2200 persuna li jitimgħu il fuq minn 36,000 qattus stray. Matul din is-sena se jerġa' jinħareġ l-Animal Welfare Fund li jipprovdi għajnuna finanzjarja lil santwari u għaddiet volontari li jieħdu ħsieb l-annimali għal servizzi essenzjali bħal taħriġ, kura veterinarja u aktar. Se tkompli wkoll il-kampanja ta' Nurturing b'xejn fejn diġà ġew msewwija iżjed minn 3500 qattus. Se tkun qed tinħareġ ukoll skema botja ta' 10,000 euro lil kull santwarju tal-annimali eliġibbli għal manutenzjoni fis-santwarji.